Kif qegħdin taraw warajna ġnien kbir, ġnien li jagħmel parti mill-Palazzo Giannini, ġnien storiku li jmur lura l-250 sena eżattament għal miġġa tal-Ingliżi ġewwa pajjiżna. Dan il-ġnien storiku uniku ġewwa r-raħal ta' Ħalaxa illum jinsab theddida wara li l-Bord tal-Appelli tal-MEPA approva proġett ta' bini ta' madwar 50 appartament fuq dawn is-sit. Siġar tal-Ballut, palm, żnuber u żebbuġ jiddominaw medda kbira ta' art fiċ-ċentru ta' Ħalaxa. L-ewwel applikazzjoni sabiex jiġi żviluppat il-ġnien ta' Palazzo Giannini saret 7 snin ilu. Matul dawn l-aħħar 7 snin saru 3 applikazzjonijiet sabiex jinbnew 3 blokok ta' appartamenti. 3 applikazzjonijiet li dejjem ġew irrifjutati mill-MEPA. Ftit tal-ġimgħat ilu, il-Bord tal-Appelli tal-MEPA irrevoka dawn id-deċiżjonijiet u mexxa l quddiem din l-applikazzjoni sabiex bekk ikun jista' jibda x-xogħol ta' bini fuq din il-medda ta' art verġni. S'issa impjanati li jinbnew madwar 40 appartament u 10 penthouses minflok dan il-ġnien storiku. L-akkwati ta' dan il-ġnien għal snin twal soffrew minn arar kbar li skont numru ta' esperti bl-iżvilupp ta' dan il-proġett il-problema ser tkompli tigrava. Is-sit ta' qudiemna peress li kienet ħamrija kienet qed tixra parti minn dan l-ilma li kienet qed tgħin, issa b'dan il-bini ħadd kompli tiġi il-problema ħadd iżdied. Tinkwetana dis-sitwazzjoni u hija waħda mir-raġunijiet oħra għala dan l-iżvilupp huwa żvilupp irresponsabbli. Il-Kunsill Lokali ta' Ħalaxa ilu diversi xhur jopponi dan il-proġett li skont is-sindku tal-lokalità Manuel Vassallo ser jeqret l-akbar żona naturali ta' din il-lokalità. Aħna minn dejjem konna kontra tiegħu dal-iżvilupp. Dan ilu li saret l-applikazzjoni mid-2004. Dejjem konna oġġezzjonajna li ma jsir żvilupp, tantu hekk li l-MEPA rrifjutatu xi 3 darbiet. Estrid Vella minn flimkien għall-Ambjent Aħjar sostnit li din l-applikazzjoni ġiet aċċettata biss wara li l-perit inkarigat minn dan l-iżvilupp naqas miljat informazzjoni importanti relatata mas-siġar. Għalhekk saħħet li din id-deċiżjoni tal-Bord tal-Appelli tal-MEPA għandha tiġi rrevokata.